Heritage Malta l-aċċessibilità hija fiċ-ċentru tal-istrateġija tagħha. Xi snin ilu nedejna l-passaport ta' Heritage Malta fejn tajna aċċess lill-istudenti tal-primarja u tas-sekundarja u mbagħad anke lill-anzjani bis-saħħa tal-passaport. Illum qegħdin inniedu il-passaport tal-Università. Dan ħajati aċċess lill-istudenti kollha tal-Università ta' Malta lis-siti kollha ta' Heritage Malta ħlifliqu ġew għalkemm il-darba iridu. Nawgura lill-istudenti tal-Università jagħmlu użu mill-passaport, jiġu ġol l-mużewijiet is-siti tagħna jirrilassaw, jissoċjalizzaw, jitalmu u jispiraw ruħhom. Passi ieħor fil-inizjattivi ta' Heritage Malta. Passi ieħor fis-sens li bdejna bil-passaport u bil-mod il-mod qed niftħu għal-poplu Malti kollu, għal-residenti kollha f'dal pajjiż. Jeħtieġ il-residenti f'dal pajjiż ikunu jafu iktar l-identità Maltija. Il-mużewijiet tagħna jridu jinbidlu għal ċentri fejn jingħata tarif u fejn titgħallem iktar fuq dak kollu li hu Malti. Dan huwa passi ieħor din id-darba mal-università. Passi oħra qed iridu jiġu. Dan l-arranġament bejn Heritage Malta u l-Università ta' Malta huwa opportunità eċċellenti għall-istudenti tagħna illi jgħin fil-edukazzjoni tagħhom l-ewwel nett għaliex meta inti qed tiftaħ il-mużewijiet mingħajr ebda problemi ta' aċċess qed tispira lil l-istudent jiġi u jiġi aktar minn darba fil-postijiet varji. Imma importanti wkoll niftakru illi dawn l-istudenti huma r-riċerkaturi tal-lum u ta' għada illi il-mużewijiet tagħna għandhom bżonn biex jiġu interpretati, ikkonservati u restawrati aħjar. Jiġifieri hija missjoni ħolistika u tagħmel sens f'kull direzzjoni.